Inawgurat bank ġdid f'taslima bl-isem ECCM Bank Malta PLC. Fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat, id-direttur tal-bank Anthony Xkembri iddeskriva din l-inawgurazzjoni bħala kisba importanti. Qal l-esperjenzi tiegħu fil-qasam finanzjarju imorru lura l-1995, iżda tenna li llum is-settur finanzjarju f'pajjiżna huwa wieħed ferm iktar b'saħħtu. It-twaqqif tal-ECCM kien possibbli wara l-beħ ta' sussidjarja ta' Raiffeisen Bank. Anthony Xkembri esprima s-sorpriża tiegħu għan-numru ta' persuni li jurew interess fix-xiri tal-bank, kemm lokali kif ukoll internazzjonali, biftuħ ta' kapital azzjonarju ta' aktar minn 100 miljun euro. Dan huwa suċċess ta' 6 xhur ta' xogħol ħafna kbir u għal-frott li taqbil bej Awstrijaċi u xerrija Awstrijaċi li l-bank għadda minn idejn għall-ieħor. Ġifieri ħankomplu naħdmu kif konna qabel, żammejna n-nies li kellna magħna, anzi ħankabru u din hija ġurnata naħseb memorabbli kemm għalina l-bank u anke għal Malta bħala pajjiż ċentru finanzjarju li għandna fil-bank. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal kemm huwa pożittiv l-investituri ġodda u rew interess f'pajjiżna u ddeċidew li Malta tissodisfa il-kriterji. Fil-fatt iddeskriva l-inawgurazzjoni bħala pass fid-direzzjoni it-tajba. Il-Prim Ministru għamel referenza l-istatistika li ħarġet din il-ġimgħa dwar il-qatt mill-Eurostat u esprima s-sodisfazzjon tiegħu li Malta għandha l-inqas rata ta' qatt fi kważi 15-il sena. Din il-ferata banek tinsab f'pajjiżi oħra bħall-Ingilterra, l-Istati Uniti, iċ-Ċina, il-Ġermanja, l-Awstrija, Spanja u Franza. U dawn il-pajjiżi juru l-istabilità ta' dan il-bank li issa fetaħ ukoll f'pajjiżna. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna.